Tajb kif tafu il-pridka ta' Ġesu fuq il-muntanja hija il-manifest tiegħu għas-saltna. Fiha jgħidilna it-tixxipli tiegħu, il-segwaċi dawk li imorru warajh u jibnu ħajthom fuqu kif għandhom ikunu, kif għandhom iġibu ruħhom. Illum ħanaqraw il-konklużjoni ta' din il-pridka famuża. Ġesu jgħid hekk: għalhekk kull min jisma' dak kliemi u jipprattikah jixxebbaħ ma' raġel prudenti li bena daru fuq il-blata. Niżlet ix-xita u ġiet il-ħamla u nefħu l-irjieħ u ħabtu għal dik id-dar. Frattant ma weqgħetx għax kienet imsejsa fuq il-blata. U kull min jisma' dan kliemi u ma jipprattikahx jixxebbaħ ma' raġel iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. U niżlet ix-xita u ġie l-għarar u nefħu l-irjieħ u laqtu lil dik id-dar u weqgħet. U kbira kienet it-tiġrifa tagħha. U ġara meta Ġesu temm dal-kliem il-folol dbelħu bit-tagħlim tiegħu. Għax kien jgħallimhom bħal wieħed li għandu l-awtorità u mhux bħal iskribi tagħhom. Amen. Missjana smuwiet irodulek ħajr tal-inti fil-milja ta' żmien battilna profeta li għaddilna l-kliem tiegħek. Kemm huwa sewwa, kemm huwa adatt għalina mulej li ikollna widnejn li jisimgħu. Għatina mulej dan id-don, dil-barka speċjali illi l-widna tagħna tkun ittemprata, tkun inklinata biex tisma' ħalli bekk aħna nieħdu azzjoni. Azzjoni propizja sabiex il-ħajja tagħna deċiżivament tieħu id-direzzjoni tajba. Kif aħna insegwu il-dak il-pionier u l-perfezzjonatur tal-fidi tagħna, ibnek Ġesu. Illi għal-ferm qiegħed qudiemu sofra s-salib bla ma qis xejn il-għajb biex issa qiegħed fuq l-eminja tiegħek, jinterċidi għalina u minn hemmhekk ukoll jiġbed lejh il-dawk li minħabba fihom kien imdendel mal-għowda tas-salib. Aħna nafu mulej li it-tagħlim waħdu ma jistax isalvana. U dak id-demm imprezzabbli li xerret fuq il-Kalvarju propjament bħala riskatt għalina sabiex aħna nkunu mifdija għalik, poplu miksub, saċerdot Surjali. U għalhekk nitolbuk mulej biex ta' bilħaq kull wieħed waħda minna tallimna minn ġurnata l-oħra kif inkunu ta' bilħaq dixxipli illi nonoraw l-isem tas-Salvatur tagħna, Sidna Ġesu Kristu. Amen. Ġesu għadu kif wissiena dwar il-possibilità illi aħna nfusna nkunu Kristjani tal-isem. Hija xi ħaġa komuni ħafna, nasba sottili ħafna illi forsi anke tkun twelidt minn ġenituri Kristjani jew anke f'pajjiż fejn il-Kristjaneżmu huwa mgħallem huwa parti mill-kultura u hemmhekk faċli inti tassumi illi jiena twelidt Kristjan u allura m'hemmx bżonn ta' konverżjoni, m'hemmx bżonn ta' indiema. U Ġesu hawnhekk f'din l-eluq tal-pridka tiegħu jagħtina illustrazzjoni memorabbli, stampa illi mhux faċli li tinsija. Għandek żewġ ħaddiema illi jirrappreżentaw il-Kristjan ġenwin u l-Kristjan ta' parsi. Il-Kristjan ta' veru u l-Kristjan fals. Dawna jixxiebħu. Infatti, mhuwiex il-kompitu tiegħi u lanqas inti minti kwalifikat jew kwalifikata biex tipponta sobajk lejn xi ħadd u tgħid dak Kristjan ta' veru u dak mhuwiex. Alla jaf il-qalb, Alla jaf li ma siġra hija tajba u li ma siġra hija ħażina. Il-Kristjan ġenwin u dak fals jixxiebħu.
jixtiebħu tant li hawnhekk Ġesu jgħidilna li t-tnejn semgħu l-istess messaġġ. Semgħu l-istess tagħlim. It-tnejn bnew dar, u ċoj allura ħasbu għal-futur, mhux vera dar għandek bżonna il għaliex taf li hemm bżonn hemm bżonn sigurtà, hemm bżonn fejn inti tidħol għall-irdoss mill-maltemp. U t-tnejn ukoll affaċċjaw eventwalment il-maltempata, illi ovvjament tissinifika il-ġudizzju tal-Alla. Ġifieri dawn it-tnejn, il-Kristjan fals u l-Kristjan ta' veru, kienu jafu li ġej il-ġudizzju li personalment rridu jidhru quddiem Alla għal ġudizzju il-maltempata illi tried u taqla mill-qiegħ dak kollu li huwa superfiċjali, dak kollu li huwa dajjef, tajjeb. U allura nistgħu ngħidu li kull ġema, kull knisja għandek pjuttost taħlita ta' Kristjani ġenwini dawk verament imwielda mill-ġdid u dawk illi huma imseħbin qed jisimgħu qegħdin jidentifikaw ruhom mal-dixxipli vera ta' Ġesu u frattant kif jgħid fl-Iskrittura il-mulej jaf il dawk li huma tiegħu. Dan huwa l-pedament il-mulej jaf dawk li huma tiegħu u dawk li sejgu l-isem tal-mulej għandhom jaħarbu jew jevitaw il-ħażen. Allura il-Kristjan ġenwin u l-Kristjan fals, apparti li xxiebħu, huma wkoll differenti. U hawnhekk irridu naraw discerniment u nibdew minn nfusna tajjeb biex naraw aħna fejn qegħdin. Għax faċli jiena nassessja lil ħadd ieħor u imparla ħafna, però mbagħad nittraskura lili nnifsi. Pawlu kien konxju ta' din il-periklu, qal jiena noqgħod attent u niddixxiplina lil nnifsi biex ma jiġrilix li wara li nkun għallimt il-ħadd ieħor jiena nnifsi nisfa skwalifikat. Tajjeb, jekk ta' bilħaq rridu ngħinu xulxin rridu nibdew minn nfusna biex naraw li aħna ta' bilħaq ninsabu fis-saltna tagħna. Mela, Kristjan ġenwin, Kristjan fals huma differenti. Wieħed jipprattika t-tagħlim ta' Ġesu u liħor le. Ta' bilħaq semgħu imma jibqa' ma jipprattikax. U din hija nasabina il-falliment ta' ħafna hekk imsejħa Kristjani. Illi ġagbu difatti jiftinna għajnejna u jgħidilna illi għandna warbu kull tniġġis u kobor żejjed tal-ħażen u nilqgħu bil-ħlewwa jew bil-manswetudni il-kelma mlaqma fina li kapaċi issalvalna ruħna. Jekk aħna nissottomettu ruħna għall-kelma tal-Evanġelju, dik issalvalna ruħna. Immintom għamluha l-kelma u mhux tisimgħuha biss billi tqarqu bikonfuskom. Hemm ġrajja fil-ktieb ta' Eżekjel fejn Alla qallu l dal-profeta qallu ara qallu n-nies ħajġu għandek. Ħajġu għandek biħġarhom, b'entużjażmu u ħajjeħdu pjaċir jisimgħuk. Imma ħajsimgħuk bħalli kieku inti qed kantalhom kanzunetta ħelwa. Jisimgħu u ma jagħmlux. U ta' bilħaq meta aħna nisimgħu kanzunetta nistgħu nieħdu pjaċir biha, tqanqalna, temozzjonana, però nibqgħu mbagħad għaddejjin. U dik hija periklu kbir għal dawk illi trabbew jew anke issa huma mitra tal-Iskrittura illi jaħsbu illi għax jafuha intellettwalment, għax jafu pereżempju x'hemm fiġ-Ġwanni kapitlu 3 jew fil-Luqa kapitlu 24, allura b'daqshekk ħobżhom maħbus u żejthom fil-kus. Altru mhux hekk. Jiduknu għallima tal-kelma x'jekk wieħed jisma' l-kelma kompli jidina ġagbu u ma jagħmilx dan jiġbaħ ir-raġel li ħares ġomera lejn wiċċu li twiled bih, ħares leħ innifsu u telaq u minnu fih nessa xi bniedem kien. Xi profittem, xi liħem li inti tkun taf wiċċek u ma maħmudx u tibqa' ma taħslux. Il-Ġesu hawnhekk jagħtina din il-distinzjoni bejn il-Kristjan ta' veru illi jobdi, il-Kristjan ta' parsi, illi jobdi imma sakemm jaqbillu, sakemm ma jweġġax, sakemm ma jkunx inkonvenjent għalih.
Tiftakru kif Wistin ta' Ippona jgħid li jekk inti mill-Vanġelu taċċetta dak li joġob lilek, mhux il-Vanġelu qed temmen imma lilek innifsek. U allura kif tista' tkun salvat? Għax jekk inti Alla tagħna l-Evanġelu fil-milja tiegħu u qed joffrina l-Ibnu Ġesu bħala l-profeta, il-Sultan u l-Qasis il-kbir tagħna. U inti, pereżempju, mit-tagħlim tiegħu tilqa' biss dak li jogħġbok. Ma dak li ma jogħġbokx, ħanajdu fjena forsi inti qiegħed fin-negozju tiegħek, qiegħed tqarra, qiegħed tisraq, timbrolja lil proxmu tiegħek, imma dik toqgħod fil-ħamil ħaj, allura ma tagħtix każ il-kmandament Alla la tisraqx. U nibqgħu sejrin hekk. Hemm nies l-Iskrittura twissina illi ħin kollu jisimgħu il-verità mingħajr ma ikunu suġġetti għalija. Il-Kristjan veru u l-Kristjan falz, Ġesu lill-Kristjan ta' vera isejħlu prudenti, għaref, huwa bniedem għaqli li jieħu azzjoni, li jaf il-periklu li hemm qudiemu u jieħu azzjoni skont erf ogħla minn tiegħu li huwa t-tagħlim ta' Ġesu. Ieħor Ġesu isejħlu iblaħ, għax l-iblaħ kapaċi taraħ jitħaq u ta' kapaċi taraħ jitbissem, kapaċi taraħ għaddej, happy go lucky, kif ngħidu, però huwa iblaħ għaliex mhux qiegħed jibni fuq is-sod. Infatti, il-Kristjan ta' vera jipprepara pedament solidu. F'Malta issa ilha tinbena vera u għadha tinbena fl-aqwa tagħha. Cranes ma kullum kien, imma qatt ma nara bini tiera imqar l-iżjed mezzanin modest illi mibni fuq il-bajja sabiħa bil-żebbuġa fuq ir-ramel. Ma ssibiex il-ħaġa. Ma għadha sekwa iblaħ dak li jisma' minn ma jagħmel. Il-Kristjan ta' Parsi għandu pedament instabbli, ir-ramel jissinifika li da bażikament fl-aħħar mill-aħħar billi aċċetta mit-tagħlim ta' Ġesu dak li joġob lilu. Allura daqt jafta fih innifsu f'tamit folozz grazzja rħisa din insejħula, grazzja rħisa. Kemm hawn nies ingannati vera illi forsi x'għamlu deċiżjoni jew għax ħassewhom imqanqlin emozjonalment fit-tali laqa u allura issa dawna huma fis-saltna tal-Alla. Le, xejn minn dan. Il-grazzja rħisa mhijiex grazzja mis-sema. Mhijiex grazzja. Jew forsi tafta fis-sentimentaliżmu għax inħossni maħfur. Imma waħda mit-testijiet tħossokx maħfur hija li int allura taħfer mill-abbondanza tal-maħfra li rċivejt minn Alla ukoll tgħaddija lil ħadd ieħor. Il-Kristjan ta' vera iħaddan teoloġija tas-salib. Teologia crucis. Illi dana jotlu nnifsu msallab ma' Kristu, ma dan kollu jgħix, ma mhux hu jgħix, ma Kristu jgħix fih. Il-ħajja li jgħix fil-ġisem jgħixha bil-fidi f'bina Alla li ħabbu u tagħlu nnifsu għalih. Allura hija fidi attiva, fidi illi inevitabilment tipproduċi l-opri tajba, illi taħdem bl-imħabba. Mentri il-Kristjan ta' Parsi għandu il-teologja glorja, irid u jippretendi minn Alla illi jibatlu triq lixxa. Wartu żgħar. U meta ma jiġrilx hekk allura ta' jieħu għalih u jiskantalizza ruħu. Illi jrid barkiet u appuntu joġbu t-tagħlim bibliku għaliex jemmen illi Alla ħajbierku minn issa stess. Mhuwiex diffiċli ħafna li jekk aħna sinċira ma' nfusna naraw aħniex ta' bilħaq ta' Kristu mlaqmin fih inkella le. Il-bniedem li jibni fuq il-plata huwa dak il-bniedem niedem. Mhux qed iħares lejn innifsu.
mhuwiex qiegħed jafda fih innifsu jirrofta salvazzjoni bl-opri. Ifittex li jgħix ġustament, ifittex li jagħmel is-sewwa biħrara u b'entużjażmu, ma mhux qed jafda fih innifsu, qed ħares lejn is-salib vojt fejn darba sidu taħajtu bħala riskatt għalih. Jafda fil-grazzja biex ikun salvat skont il-provdiment ħanin tal-Alla. Jaf li impossibbli jisalvalu nnifsu, allura inxteħed fuq il-ħniena pura tal-Alla. L-afdar tiegħu huwa allura ġenwin għax jirriżulta f'ħajja ta' qdusija u rabta mal-Alla. Kristjan ġenwin tista' tinduna intix ġenwin jew le mill-diskors tal-Apostlu Ġwanni fejn jgħidilna fl-ittra tiegħu illi minn dan aħna nafu illi aħna narfu Alla, illi ta' bilħaq għandna rabta vitali miegħu jekk aħna inħarsu il-kmandamenti tiegħu. Jekk inħarsu mhux ftit jew li jaqblinna mill-kmandamenti tiegħu, jekk inħarsu l-kmandamenti tiegħu. Min jgħid jien narfu, imma mbagħad ma jħarisx il-kmandamenti tiegħu, dan hu giddieb u m'hemmx sewwa fih. Imma min ħares il-kelma tiegħu f'dan tas-sew l-imħabba tal-Alla hija perfezzjonata. B'dan aħna narfu illi aħna fih. Min jgħid li qed fih jeħtieġ u obbligat illi jimxi wkoll bħalma mexa Ġesu. U allura il-ħajja tal-Kristjan ta' vera hija f'imitazzjoni ta' Kristu. Irrid li jiġbaħ il-Kristu fil-manswetudni tiegħu, fl-umiltà tiegħu, fil-fatt li hu ma ġiex biex ikun servut, ma biex iservi, biex iservi lil ħaddieħor. Ġesu allura jikkonkludi din il-priedka billi japplika għar-ruħna. Irridna illi niddeċiedu individwalment kull wieħed waħda minna aħniex bennej għaref jew bennej jiblaħ. Fejn ninsabu. In-nies kif semgħu din il-priedka tant sublimi, tant qawwija, tant għolja fil-etika tagħha, fit-tagħlim tagħha. Niftakru kif qal li jekk is-sewwa tagħkom jew il-ġustizzja tagħkom ma tisboqx, ma tgħaddix is-sewwa tal-iskribu tal-Fariżej b'ebda mod ma titlu fis-salt tas-smewwiet. Wow! Trid tkun, kunu intom perfetti għajt bħalma missierkom fis-smewwiet huwa perfett. Mhux taf xejn illi n-nies li semgħuh tbelħu bit-tagħlim tiegħu. Ma kienx tagħlim illi s-soltu jisimgħuh fis-sinagogi tagħhom. It-tagħlim ta' Ġesu jibqa' l dejjem u nnifsu jgħid is-smewwiet u l-art jgħaddu ma' kliemi ma jgħaddix lil hemm. U l-kliem li ġġudikana fl-aħħar jum. Fil-Ġwanni 12 Ġesu jgħid illi min ma jilqax kliemi, dan għandu wieħed iġġudikah, mhux jien iġġudikah fl-aħħar jum. Il-kelma li għattilkom, il-kelma li għaddilna mis-sema tiġġudikana fl-aħħar jum. Aħniex konformi magħha inkella le. Finalment dik il-kelma it-tagħlim tiegħu jiġġudika lis-semmija tiegħu lili u lilek. Ma nistgħux allura nenfasizzaw iż-żejjed l-importanza li nagħtu każ u naġixxu fuq dak li nisimgħu. Inkunu qegħdin niddeludu lil nfusna jekk naqraw il-silta ta' kuljum l-Iskrittura għaw mi jaqra porzjon ċkejken, għaw mi jaqra kapitlu, għaw mi jaqra diversi kapitli, skont l-aptit tiegħek, skont kemm inti kapaċi, però importanti illi minn dak illi naqraw infittxu li nittraduċuh għal ħajja tagħna. L-diskors tagħna li tkun diskors ta' ħlewwa, ta' verità, ta' mħabba. Illi l-ħsibijiet tagħna jkunu l-ħsibijiet tas-sema. Illi l-emejjel tagħna jkunu emejjel ta' ħniena lejn il-proxmu tagħna. Mhux darba jew tnejn l-evanġelisti jirrekordjaw kif in-nies li semgħu il-Ġesu letteralment tnixfu. Kollha staġbu jgħidilna Marku pereżempju.
Hekk li kienu jistaqsu lil xulxin billi jgħidu bejniethom. X'inhu dan? X'tagħlim ġdid hu dan? Għax b'seta' jordna saħansitra lill-ispirti mnizza u huma jisimgħu minnu. Kellu awtorità mhux biss fid-diskors imma wkoll fl-azzjoni. Ġesu relu nnifsu bħala profeta mibgħut mis-sema, mhux sempliċement għax għamel claim minn ma is-sostanzja, imma wkoll bil-mirakli tiegħu wera illi huwa il-profeta il-kbir illi Mosè wiegħed fil-kotba tiegħu. Ġesu sejħ in-nies għall-indiema, il-priedka kollha tiegħu hija infatti sejħa għall-indiema biex ma nibqgħux ħajdu hekk settiljati, ikkakmati fir-reliġjon konvenzjonali illi totta għal kulħadd. Le, Ġesu jridna nkunu dixxipli radikali tiegħu. Mill-eruq il-fuq. Mhux superfiċjalment. Mhux biex noġbu lin-nies, imma radikalment tiegħu. U għalhekk is-sejħa għall-indiema il-bidu tal-priedka ftakru x'kien imberkin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassalna smawiet. Il-foqra fl-ispirtu ma dawk niedma. Dawk li jafu li m'għandhom ebda kwalifika, m'għandhom xejn x'jistgħu jresqu lejn Alla biex minn għalihom jimpressjonawh. Il-foqra fl-ispirtu ta' dawn hija s-saltna ta' smawiet. Il-Ġesu matul l-erba' Vanġeli għandna ġabra li tottalina dwar it-tagħlim tiegħu. Tagħlim illi meta nieħduh fil-totalità tiegħu ma nistgħux ħajjitna tibqa' l-istess. Jekk minn xahar għal ieħor, minn sena għall oħra, qegħdin nibqgħu ħanidu l-istess kwalità ta' Kristjan illi m'intix tavvanza bħal kieku r-roti qegħdin dur fil-vojt f'gandott meta m'intix ħafna storbju u ħafna titjir ta' tajn però m'intix qed tavvanza. Rridu noqogħdu attenti illi il-kliem ta' Ġesu illi bellaħ lill-udjenza tiegħu li semagħtu bidneha. Jekk mhux ibellaħna, allura qed jiġrilna illi drajnieh għaskapitu għad-dannu ta' nafusna. Ġesu għallem diversi ħwejjeġ. 3 temi però jispikkaw. Jekk ikollna nieħdu t-tagħlim kollu tiegħu, joħorġu 3 temi importantissimi. L-ewwel nett, diġà tafu għadin, is-salta ta' smawiet. Ġesu fuq fommu kull femmar ma' kull min tkellem b'xi mod jew ieħor semma is-saltna t'Alla. Ir-renju ta' Alla fil-qalb tal-bniedem. Il-Lud kienu jaħsbu li huwa renju politiku, u allura l-Messija li kienu qegħdin jippretendu ħasbu li kellu jkun xi gwerri, xi konkwistatur bil-vjolenza u bl-armi militari itajjar il-barra lir-Rumani biex jagħtihom paċi u sigurtà f'pajjiżhom. Le s-saltna li Ġesu xandar hija saltna tal-ħakma t'Alla fil-qalb tal-bniedem. U dik il-ħakma, jekk hija il-ħakma t'Alla, tintwera allura tisvolġi fil-mġiba kollha tagħna. Is-saltna hija realtà għallimna Ġesu illi ġiet bħala twettiq tal-pjan t'Alla għall-istorja umana. Diversi profeti għalmu u profetizzaw ħabbru minn qabel il-miġja tas-saltna t'Alla. Kultant b'diskors poetiku illi tajt wow. Isema waħda minnhom f'Iżajja 2. Jiġri fl-aħħar jiem jgħidilna li l-muntanja ta' dar il-mulej tkun imwaqfa f'ras il-muntanji u tintrafal fuq mill-għoljiet u l-ġnus kollha jiġru leha. Kif infatti qed jiġri bħalissa li l-ġnus qegħdin igawdu vera mix-xandir tal-Evanġelju. U ħafna nies imorru jgħidu ejjew ħanitilgħu fuq il-muntanja tal-mulej fid-dar t'Alla ta' Ġakob u hu jgħallimna triqatu u aħna nimxu fil-modijiet tiegħu. Propju dak li għamel Ġesu fil-priedka tiegħu fuq il-muntanja u f'diversi okkażjonijiet oħra. Nimxu fil-modijiet tiegħu għax minn Sion toħroġ il-liġi u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalemm. U jagħmel ħaq fost il-ġnus u jċanfar ħafna popli u huma jaħdmu s-sjuf
jew xwabel tagħhom f'sikek u l-lanet tagħhom f'imnieġel. Ġens ma jirfax sejf għal ġens ieħor u lanqas qatt iżjed ma jitħarġu għal gwerra. Qed jgħidilna li r-riżultat tas-saltna Talla operattiva fina, allura hemmhekk jirnexxielna ngħixu fis-sliem u f'armonija ma' xulxin. Għaliex għax is-saltna Talla skont l-Apostlu Pawlu mhix affari ta' ikel u xorb, ma ta' ġustizzja, xi tfisser ġustizzja għajxien ġust. Għajxien fid-dawl tal-kmandamenti Talla. Is-saltna Talla hija ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Dik kienet tema maġġura ta' l-imgħallem Ġesu fejn jgħidilna li s-saltna wkoll tinsab preżenti minn dakinhar illi hu ħareġ biex ixandar l-Evanġelju. Infatti l-ewwel tħabbiriet tiegħu kienet indmu għax qorbot is-saltna ta' Smewiet. Is-saltna Talla issa hija preżenti. Pawlu jgħid li aħna Alla trasferina mid-dominju tad-dlam għas-saltna ta' ibnu l-maħbub li fiha għandna l-fidwa, il-maħfra wkoll tad-dnubiet. Il-mirakli ta' Ġesu bażikament kienu prova, kienu evidenza, qed jagħtina provi illi s-saltna hija preżenti għalkemm inviżibbli għall-għajn umana hija preżenti. F'Mattew 12 u vers 28 Ġesu jgħidilna ma jekk jien bl-Ispirtu Talla inkeċċi d-demonji mela s-saltna Talla waslet għandkom. Jew s-saltna Talla ġiet fuqkom. Intom ikkonfrontati bis-saltna Talla x'se tagħmlu issa. L-istess ħaġa jgħid lill-Fariżej meta dawn pretendew li s-saltna Talla se tiġi bl-osservazzjoni, se tiġi b'xi drama fantastika ta' show, ta' splendur. U Ġesu għallhom xejn minn dan. Is-saltna Talla ma tiġix bl-osservazzjoni għax is-saltna Talla hija fostkom. Hija fostkom. Ovvjament, min jinsab fis-saltna jaf Ġesu x'qiegħed jgħallem hawnhekk. Jaf illi infatti bitwelit mill-ġdid, Ġesu qal Nikodemu jekk wieħed ma jitwelidx mill-ġdid ma jistax jidħol fis-saltna Talla. Ekku Ġesu xandar is-saltna il għaliex hu nnifsu isejħilna għal din is-saltna. Min hu s-sultan fuqha? Hu nnifsu. Hu nnifsu. Wieħed mis-Santi Padri jgħid li s-saltna Talla tinsab fejn hemm is-sultan. Fejn hemm is-sultan rikonoxxut, emnut, obdut, hemm tinsab is-saltna Talla. Is-saltna Talla li Ġesu xandara l-Apostli baqgħu xandruha u issa qiegħda tikber u qiegħda bħal ħmira fil-tliet sigħat qiegħ tgħidna dik il-ħmira hija żgħira però bil-mod il-mod temmer l-għaġna kollha. Jew bħal żerrija ċkejkna tal-mustarda. Żerrija żgħira ħafna. Imma wieħed jiżdraħħa fil-ġnien imbagħad di tikber u ssir siġra kbira li anke l-għasafar imur jistkennu fil-frijaj tagħha. Is-saltna Talla hija l-iskop kollu tal-ġrajja umana. Alla jrid illi jiġbor għalih innifsu poplu illi jissottometti għalih, poplu li jarfu, poplu illi jirrikonoxxi il-sovranità Talla hekk illi bil-ferħ u bi gratitudni joqgħod għal ħakma tiegħu fil-ħajja kollha tiegħu. It-tieni tema illi Ġesu xandar ta' spiss matul il-ministeru tiegħu kienet il-ħidma salvivika tiegħu. Ġesu ġie mibgħut bħala qassis il-kbir biex b'offerta waħda jagħmel perfetti għal dejjem il-dawk illi huma msejħa. Ġesu hawnhekk skandalizza ħafna nies għaliex in-nies ta' żmienu u tal-lum ukoll jippretendu illi Alla nixtieq jgħinni ma bażikament kapaċi nsalva li nnifsi. Dik hija il-ħsieb l-assunzjoni ta' ħafna nies illi jaħsbu illi bil-ħila tagħhom bażikament bħal dak il-Fariżew li tela fit-tempju u beda jitlob fih innifsu da, beda jitlob minn għalih Alla
Però prattikament qiegħed iparla bejn nifsu għax qal Alla nirringrazzjak mhix bħal dawn l-bqija tan-nies. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa, nagħti le xhur ta' kull ma ndaħħal, u għamel lista sħiħa u impressjonanti tal-virtujiet tiegħu, tal-prestazzjoni ammirabbli tiegħu. Mentri wieħed pubblikan mistmer mill-poplu laqqas biss indenja jerfa' ħarsu les-sema. Maħabbat fuq sidru Alla kun pjetus miegħi il-midneb. U Ġesu jissorprendina u jgħid dan illi sempliċement fadaruhu għal ħnina tal-Alla. Dan niżel id-dar iġġustifikat. Maħfur. Alla ngassaru d-dejn tiegħu. Aktarx mill-li ieħor. Għax kull min jitolla jitniżżel, u kull min jitniżżel jitolla. Il-Ġesu bħala Salvatur skandalizza u għadu jiskandalizza ħafna nies. Huwa skandlu għal ħafna nies. Huwa blata ta' tiġrif imma għal dawk li jemnu fih huwa blata ta' sigurtà. Meta lin-nies qalilhom illi hemm bżonn illi jieklu bil-ħobs ħaj li niżel mis-sema li huwa ġismi li jiena nagħti għal ħajja tad-dinja. In-nies skandalizzaw ruhom. Għax ma setawx jifmuha illi bħalma il-ġisem tagħna jgħix bl-ikel, hekk ukoll ir-ruħ tagħna tgħix bih u bih biss. Ġesu li ħallas id-dejn tagħna fuq is-salib li jsejjaħ lin-niesu jressaqhom lejh, jaħfrilhom totalment, iżommhom sikuri u finalment jaqajjimhom għal ħajja eterna fl-aħħar jum. Isimgħu kif jista' jkun illi wieħed ma jitqanqalx biex jieħu azzjoni u jirrikorri għand Ġesu għax qabel it-tagħlim tiegħu għandna bżonn lilu biex jagħtina l-ħajja tiegħu, il-ħajja tal-rixxox tiegħu. Fi Ġwanni 6:37 jgħidilna dak kollu li jagħtini l-missier jiġi għandi. U min jiġi għandi żgur li ma nitfawx il-barra għax jiena nżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min batni. U din hija r-rieda tal-missier li batni. Illi ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, imma li nqajmu fl-aħħar jum. Ġesu qed jippreżenta li hu nnifsu bħala Salvatur potenti, Salvatur infallibbli illi salva daw kollha illi l-missier taħ. U hawnhekk allura dinja skandlu għal ħafna nies il għaliex jirraġun jekk Ġesu huwa Salvatur, allura għaliex m'għandux jisalva kulħadd jew kważi kulħadd. Imma hekk Ġesu qed jgħid illi ħadd ma jista' jiġi għandi jekk missier illi batni ma jġibdux u jien inqajmu fl-aħħar jum u miktub fil-profeti jkunu kollha malmin minn Alla. Kull min mela sema u tgħallem il-missier jiġi għandi. Il-qawwa ta' Ġesu biex jiġbed lejh il-dawk ma tiegħu. Infatti, ftit qabel ma miet u qal jekk meta intom tollu lill-bniedem imbagħad tkunu tafu li jiena hu. U jgħid ukoll illi meta hu jkun merfuh il fuq jiġbed lil kulħadd lejh. Il-min il kulħadd il-dawk kollha il-missier tagħha. Tema oħra importanti illi Ġesu jippreżentana matul il-ministeru tiegħu kienet l-etika fil-familja tagħna. Ġesu enfasizza ħafna kif se nġibu bejnietna aħna illi sirna reċipjenti tal-ħnina tagħna. Kif se nġibu bejnietna? Il-ħajja ġdida illi tingħata lill-midinbin bħala qotja b'xejn skont il-grazzja ħielsa tagħna. Din il-ħajja ġdida tintwera. Bħalma qal l-Apostlu Pawlu jekk xi ħadd fi Kristu huwa f'unjoni ma' Kristu huwa ħolqien ġdid. Il-qadim mar issa kollox sar ġdid. Ġesu jippretendi minna trasformazzjoni. Bidla minn ġewwa għal barra. Bidla reali, bidla illi tara. Dawk li rċivew il-grazzja Ġesu għallem spiss għandhom kunu grati li Alla, rikonoxxenti lejh għal kif Alla ħen għal-jom.
dawk maħbuba immensament, Ġesu jgħallimna jeħtieġu wkoll illi juru imħabba kbira lejn ħaddieħor. Dawk li jgawdu l-maħfra divina jeħtieġu ukoll li jaħfu. Dawk li jafu lil Alla bħala missierhom ta' smewwiet imisshom ukoll jaċċettaw il-providenza tiegħu. Kemm meta jibgħatilna komda, kemm meta jibgħatilna wkoll sfidanti. Fil-ġid u fid-deni għandna narfu illi Alla ta' smewwiet huwa missierna li jaf bina personalment. U allura m'hemm ebda lok għal tmaqmiq protesti imma aktarx huwa hija triq miftuħa biex aħna nitalmu nafdaw aktar u aktar f'Alla missierna. Kif għadna meta Ġesu temm il-tagħlim tiegħu, Luqa jikkommenta u jgħid illi għallimhom bħal wieħed li għandu l-awtorità. Bħal wieħed li għandu il-jett li jikkmandak jordnalek kif għandek tqatta' ħajtek. Issa din ħafna drabi nirreżistu aħna vera, infatti meta xi ħadd speċjalment jekk ikun ta' grad forsi inqas minna, ma nistgħux għaliha din li jiġi jindaħlilna. Ma Ġesu il-kreatur tagħna, il-feddej tagħna għandu l-jett illi jitterġielna ħajjitna mill-bidu sa tmiem f'kull angolu, f'kull aspett, f'kull qasam tagħha. Ġesu ma għallimx bħal bqija tar-rabbini. Ir-rabbini kellhom il-ħabta li kollu jikkwataw x'qalu rabbini oħra qabilhom. U allura kienu qegħdin jgħalmu skont it-tradizzjoni. Skont ċallem ta' qablu u ta' qablu għallem skont ċallem ta' qablu. U Ġesu għallem billi kwota l-iskrittura u għallem bħala awtorità ugwali ma l-iskrittura dak li qalu stess. Dak li qalu stess u dak li tgħid l-iskrittura għalih kienu tal-istess valur. Ġesu tant għallem b'awtorità li meta darba il-Farizej batu lil-għaddejja tagħhom biex jarrestawh u dawn marru lura bidhom fidhom. U għalulhom ma ġibtuħx. U dawn imbelħin għallu ħadd ma tkellem bħal tal-bniedem. X'in marru biex jarrestawh? Tbelħu. Xejn semgħuh jitkellem, indunaw, intebħu faċilment li dan mhuwiex bniedem bħalna. Huwa bniedem tad-demm u l-laħam, imwieled minn mara, illi ħass bħalna, bniedem li kellu bżonn jitgħallem u jikber u jorqod u jistrieħ, tant kien bniedem illi miet. U frattant ħadd qatt ma tkellem bħal tal-bniedem. Kemm aħna meraviljati illi Alla tagħna profeta illi kapaċi b'awtorità jgħidilna imxi f'di direzzjoni u mhux fl-oħra. Qegħdin narfuha din l-awtorità divina tiegħu. Qegħdin narfuha minn ġurnata l-oħra. Qegħdin aktar u aktar nissottomettu għaliha. Fid-dawl tat-tagħlim tiegħu. Jkollok terġa' taqra l-priedka tiegħu fuq il-muntanja. Kapitlu 5, 6 u 7 ta' Mattew. F'sitting wieħed. U x'assessment tagħmel allura tiegħek innifsek fid-dawl ta' dak it-tagħlim tiegħu. Fi kliem ieħor hekk Alla joħroġ search warrant għal ħajtek. X'isib? Search warrant huwa dak il-karta fermata mill-imħallef biex il-pulizija ikollha l-jett tidħollok f'darek u tqalliblek il-kxaxen u l-kmamar kollha biex tara ssibx evidenza kontrik. Search warrant. Jekk Alla joħroġ search warrant. Kif tmur? Il-priedka ta' Ġesu fuq il-muntanja ċertament tumiljana vera, tumiljana, il-għaxturina għad ma wasalniex. Ċertament jekk jiena se nidher quddiem Alla u se nkun aċċettat minnu mhux bit-tjieba tiegħi. Mhux bit-tjieba tiegħi. Imma rrid nkun mlibbes bit-tjieba bil-ġustizzja ta' Ġesu nnifsu. Priedka tiegħu tumiljana għax ħadd minna ma jqarreb lejn dawk l-ideali li preżentan. U frattant dik l-istess priedka tagħtina tama. Tagħtina tama
għax min għaddijilna u nnifsu taħal garanti għalina. U nnifsu met ħajtu għalina ir-raj tajjeb li ta' ħajtu għan-naġ tiegħu. Għax jarafhom u ma jridx li jkunu mxerda mill-lupu imma ġie propjament biex ikollhom il-ħajja u ħajja bl-abbundanza. Dik hija l-qagħda tagħna quddiem Alla. Maħfurin, mlibsin bil-ġustizzja tiegħu ta' Kristu, ġustizzja minn fuq, u allura din il-qagħda allura aktar u aktar timmotivana biex aħna nfittxu li noġbu lil Alla f'kull aspett ta' ħajjitna. Amen.